Is-sena d-dieħla l-ġid nazzjonali f'Malta mistenni jaqbeż dak li kellna fl-2019 qabel pandemija. Dan skont rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta fejn l-esperti qalu li għas-sena d-dieħla l-ekonomija jiġifieri il-prodott domestiku gross mistenni jikber b'5.9%. L-analisti tal-Bank Ċentrali qalu li dan it-tkabbir ġej minn żewġ fatturi li affettwaw id-domanda domestika, il-qagħda finanzjarja tajba tal-familji kif ukoll is-suċċess tal-programm b'saħħtu ta' tilqim. Qalu li dan it-tkabbir ġej minkejja dħul ta' restrizzjonijiet marbuta mal-ivvjaġġar fis-settur turistiku. L-esperti tal-Bank Ċentrali revedew ukoll il fuq it-tkabbir ekonomiku għal din is-sena u issa il-previżjonijiet huma tkabbir ta' aktar minn 5%. Din ir-reviżjoni l fuq fl-ekonomija Maltija tmur id fit ma' dak li jagħmlu l-esperti tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF u l-Kummissjoni Ewropea. Jekk dan it-tbassir ekonomiku jimmaterjalizza, ikun l-ogħla wieħed mill-2017 lil hawn. It-tbassir ekonomiku tal-Bank Ċentrali għall-2021 jindika li l-investiment sejjer jikber b'10% segwit bit-tkabbir ta' 8% is-sena d-dieħla. Dan huwa parzjalment dovut għal spiża pubblika, imma fil-biċċa kbira dan se jirrifletti investiment privat. Element importanti wara dan l-irkupru huwa l-antiċipazzjoni li l-familji Maltin u Għawċin sejrin iżidu l-konsum tagħhom mod ferm qawwi. Dan minħabba li fl-aħħar xhur huma fadlu ammonti rekord li issa sejrin jonfqu b'mod gradwali la naqset tant l-inċertezza kawżata mill-pandemija. Barra minn hekk kumpaniji li jesportaw qed jibdew jaraw titjib fid-domanda esterna u għalhekk qed iħossu l-bżonn li jinvestu aktar. Ir-rapport isemmi fattura ewlieni wara li xprun tad-domanda domestika li huwa tkabbir fl-impjiegi. Fil-fatt il-qagħda eċċellenti tal-qasam tax-xogħol waslet biex fil-fatt Malta kienet wieħed mill-ftit pajjiżi fl-Ewropa fejn l-impjiegi żdiedu minflok naqsu fl-2020. Dan mistenni jkompli fis-snin li ġejjin. Tant li r-rata tal-qatt sal-2023 mistennija taqa' għal 3.5%. Mir-rapport joħroġ ukoll li fl-istess ħin li l-qatt se jkompli jonqos, il-pagi mistennija b'mod konsistenti jolgħu brati akbar minn dawk tal-inflazzjoni. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali jsemmi wkoll għajnuna qawwija li tal-Gvern fosthom il-Covid Wage Supplement. Bil-Bank Ċentrali jindika li d-deficit se jibda jonqos tant li sal-2023 ikun ftit aktar minn terz tar-rata tas-sena l-oħra. Barra minn hekk il-piż tad-dejn nazzjonali mistenni jibqa' taħt ir-rata ta' 64% tal-ġid nazzjonali fost l-anqas fiż-żona euro u anqas mill-livell tal-2013.